ċans li tifta għajnek tom tiħu dak in-nifsfur u għaxxod long tmit idejk ma unx izbar min dik l-anja tal-asfur li fodwa fir-rebbija ikun jola jtiru jdur ma unx xejn isbaħ mill-ġmil ta' ħajja sempliċi fejn it-tama tibqa' tgħix dawn il-mumenti uniċi. Ma xejn isbaħ mill-fjur ta' ħajja qalbina mimlija b'onestà dejjem lesta tur il-ħnina mawx isbaħ mill-ħolmi toħlom ir-ruħ meta f'dinja oħra timra u ssib il-ken tal-qlub mawx isbaħ minn dak li skiet f'nofs tal-lejl fejn kull ħoss li jidwi ma tkejlux b'xi tip ta' kejl. Mawx xejn isbaħ mill-ġmil ta' ħajja sempliċi fejn it-tama tibqa' tgħix dawn il-mumenti uniċi. Mawx xejn isbaħ mill-fjur ta' ħajja qalbina mimlija b'onestà dejjem lesta tur il-ħnina bħal miraġġ mal-kurrent stampat baqa' dal-mument. Mawx xejn isbaħ mill-ġmil ta' ħajja sempliċi fejn it-tama tibqa' tgħix dawn il-mumenti uniċi. Mawx xejn isbaħ mill-fjur ta' ħajja qalbina mimlija b'onestà dejjem lesta tur il-ħnina mimlija b'onestà dejjem lesta tur il-ħnina mawx isbaħ. Grazie ħafna.